7 diet ambjentali se jkunu qed jappoġġjaw appell kontra d-deċiżjoni tal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi li ma tippubblikax Carrying Capacity Assessment dwar il-viżitaturi fuq il-Gżira ta' Kamuna minkejja diversi tentattivi li saru biex dan id-dokument jiġi ppubblikat. Jeħtieġa li jsir studju bħal dan biex ikun stabilit il-massimu ta' nies li tiflaħ il-gżira kien elenkat bħala rekwiżit fil-pjan tal-immaniġġjar għall-Kamuna li kien finalizzat fl-2014 li ma' pjan kien stabbilix numru ta' miri u prioritajiet immirati li ħarsu jirrestawraw il-biodiversità tal-gżira. Talbiet inizjali saru minn rappreżentanti ta' BirdLife Malta biex dan l-istudju jiġi pubblikat kienu irrifjutati mill-era u għalhekk BirdLife Malta resqet talba formali magħrufa bħala Freedom of Information Request f'Ottubru tal-2023. L-era talbet estensjoni biex tkun tista' tirrispondi biex imbagħad f'Diċembru wieġbet li d-dokument ma setax jiġi pubblikat għaliex qalet li din hija materja ta' natura riservata, rikjesta mill-Kabinett tal-Ministri. BirdLife Malta eskalat il-kwistjoni u resqet il-ment formali li wassal għall-investigazzjoni min-naħa tal-Kummissarju għall-Protezzjoni tal-Informazzjoni u d-Data. Il-konklużjoni tal-investigazzjoni notat li min-naħa tas-Segretarju tal-Kabinett kienet tgħid li dan id-dokument intalab mill-Kabinett u li kien eżentat mill-liġi milli jiġi ppubblikat. Bitweġiba għal dan BirdLife Malta u 6 qdiet ambjentali oħra qalu li se jresqu appell quddiem it-Tribunal tal-Kummissarju għall-Protezzjoni tal-Informazzjoni u d-Data li fih jargumentaw li l-Carrying Capacity Study mhux prerogattiva għall-Kabinett imma rekwiżit tal-pjan għall-immaniġġjar ta' Kamuna tal-2014 kummissjonat mill-era stess u li suppost għandu lan li jservi bħala gwida brabta mat-teħid tad-deċiżjonijiet u l-miżuri ta' konservazzjoni għal ħarsien tal-gżira. L-qdiet qed jappellaw lill-Gvern biex jiddistanka ruħhom l-interessi tal-operaturi kummerċjali u jiddikjara b'mod ċar u mingħajr ħabbi il-limitazzjonijiet li għandha l-Gżira ta' Kamuna fir-rigward ta' kemm tista' tiflaħ turiżmu sostenibbli u fl-istess ħin jagħti prijorità lil ħarsien tan-natura fuq l-esploitazzjoni dejjem tikber ta' Kamuna għal profitt.